Min nhar it-tnejn li ġej meta l-iskejjel jerġgħu jiftħu wara l-btajjel tal-għajt mhux se jkun hemm obbligu ta' ilbies ta' maskri. F'linji gwida maħruġa mis-Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika immexxija mill-Professur Charmaine Gawċi intqal li l-istudenti u l-edukaturi fil-klassijiet jistgħu jażlu huma jekk iridux jilbsu maskra l-iskola. Dawn il-linji gwida jisqu li d-deċiżjoni aħħarija dwar jekk student għandu jilbes il-maskra hija fidej il-ġenituri u l-istudenti. Dan hekk kif l-evidenza sissa għadha turi li l-ilbies tal-maskra għadu effettiv sabiex tippreveni l-imxija. Dawn il-linji gwida mill-awtoritajiet tas-saħħa jgħidu wkoll li minn nhar it-tnejn li ġej l-attivitajiet kollha fl-iskejjel jistgħu jsiru bħalma kienu jsiru qabel il-pandemija. Intqal li dawn jistgħu jsiru bid-distanza soċjali. Permezz hekk il-ġenituri anke dawk li mhumiex imlaqma jistgħu jattendu għall-attivitajiet organizzati mill-iskejjel. L-awtoritajiet tas-saħħa komplew iħeġġu l-istudenti sabiex jieħdu prekawzjonijiet oħra fosthom il-ħasil tal-idej u l-ventilazzjoni. Dan in-nuqqas ta' miżuri mill-iskejjel ikompli jingħaqad ma' rilax tal-miżuri madwar pajjiżna li tressaq ħajjitna lejn normalità. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni għad fuq il-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa. Intant fi stqarrija il-Kurja qalet li l-iskejjel tal-Knisja kemm l-istudenti u anke l-edukaturi huma imħeġġa li jilbsu l-maskra. Ġie infakkar li l-ilbies tal-maskri għadu obbligatorju fuq it-trasport tal-iskola.